Insellmilkom, illum il-ġimgħa l-ewwel ta' Jannar, infakru s-solennità ta' Marija Omm Alla u l-Jum Dinji tal-Paċi. Nilqakom għall-ewwel qudiesa f'din is-sena l-ġdida mill-Kappella tad-Dar tal-Providenza Siġġiewi. Jiċċelebra din il-qudiesa l-Arċisqof Charles Scicluna. Jikkonċelebraw Monsinjur Charles Cordina, il-Vigarju Episkopali għad-Djakonija, u Dun Trevor Fairclough. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Is-sena tajba lil kulħadd. Qegħdin nitolbu din il-qudiesa l-ewwel waħda tas-sena mid-Dar tal-Providenza f'dan il-jum li fih nistieden il-poplu Malti u Awċi jagħmel sforz ieħor ta' ġenerożità biex ngħinu lil din ir-residenza li tilqa' fiha il-dawn ħutna li għandhom bżonnijiet partikolari. Nsellem lill-istaff, insellem ukoll il-poplu kollu tagħna. Aħna nibdew sena ġdida ejju nitolbu lil Mulej bħalma se ngħidu fis-Salm responsorjali eħenna lina u jberikna. Ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa, aħna nfakru fl-ewwel jum tas-sena lill-Omm Alla, lill-Verġni Marija. Iben Alla li twilit minn xebba u sirt ħuna Mulej ħnina. Iben il-bniedem li tafu tader in-natura dajfa tagħna il-bnedmin Kristu ħnina. Iben il-kbir tal-missier li ssalva lil ħutek u twassalhom fis-sema Mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewwiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' dida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irrodulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox, Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, Mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ilqat talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek Mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla int trid li l-imqazza Marija ssir omm ibnek u tibqa' verġni u hekk offrejt lil bnedmin kollha l-ġid tas-salvazzjoni għal dejjem. Għamel li nħossu l-qawwa tat-talb tagħha lina, aħna li biha lqajna lil min tagħna l-ħajja. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tan-Numri. Il-Mulej kellem lil Mosè u qallu: kellem lill-Aaron u lill-uliedu u għejdilhom: meta tbirku lill-ulied Iżrael hekk għandkom tgħidulhom. Ibirek il-Mulej u jħarsek, jixħet il-Mulej id-dija ta' wiċċu fuqek u jurik il-ħniena. Iħares lejk il-Mulej bimħabba u jagħtik is-sliem. Hekk huma jsejħu ismi fuq ulied Iżrael u jiena imberikom. Il-kelma tal-Mulej. Ngħidu flimkien, iħenna lina Alla u jberikna. Iħenna lina Alla u jberikna, idawwar għal fuqna id-dija ta' wiċċu, biex jinarfu fuq l-art triqatek fost il-ġnus kollha is-salvazzjoni tiegħek. Flimkien, iħenna lina Alla u jberikna. Jitennew il-ġnus u jannu bil-ferħ, għax triġi l-popli bis-sewwa
u l-ġnus fuq l-art inti tmexxihom. Flimkien? Iħenna lina Alla u jberikna. Ifaħruk il-popli u Alla, ifaħruk il-popli kollha. Iberikna Alla u tibża minnu l-art kollha minn tarf għall-ieħor. Flimkien? Iħenna lina Alla u jberikna. Qari mill-ittra ta' San Pawl l-Apostlu lil Galatin. Ħuti, meta waslet il-milja ta' żmien, Alla bat lill-ibnu, imwielet minn mara, imwielet taħt il-liġi, biex jifdil il dawk li kienu taħt il-liġi biex ikollna l-adozzjoni ta' wlied. U għax intom ulied, Alla bat l-Ispirtu ta' ibnu f'qalbna jgħajjad, Abba, missier. U hekk m'intix iżjed il-sir iżda iben, u jekk iben werrit ukoll bil-grazzja ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Alla fl-modi kellem lill-missirijietna ħafna drabi u b'ħafna manjieri permezz tal-profeti. Issa f'dan l-aħħar żmien huwa kellimna permezz ta' ibnu. Il-mulej ma'kom, qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien ir-rajja marru jaġlu u sabu lil Marija u lil Ġuseppi bit-tarbija mimduda f'maxtura. Kif raw dan, bdew jarfu b'kull ma kien intqal lilhom dwar it-tarbija. U kull min semagħhom baqa' mistaġeb b'dak li qalulhom ir-rajja. Marija min-naħa tagħha baqgħet tos f'qalbha dawn il-ħwejjeġ kollha u taħseb fuqhom bejna u bejn ruħha. Ir-rajja mbagħad reġgħu lura isebħu u jiffaħru lil Alla għal kull ma kienu raw u semgħu, kif l-anġlu kien qalilhom. Meta wasal it-tmien jum biex lit-tifel jagħmlulu ċ-ċirkonċiżjoni, semmewh Ġesu bl-isem li kien taħ l-anġlu qabel ma tnissel fil-ġuf. Il-kelma tal-mulej. Ibirkek il-mulej u jħarsek. Kemm hija sabiħa din il-barka li Mosè jagħti lill-Aron u lill-uliedu biex jgħadduha lill-poplu. Il-mulej kellem lil Mosè u qallu kellem lill-Aron, is-saċerdot, u lill-uliedu għajdilhom meta tbirku lill-ulied Iżrael, hekk għandkom tgħidulhom, ibirkek il-mulej u jħarsek. Kemm ħaġa sabiħa li aħna meta infittxu l-barka, illum minflok barka nużaw kelma li forsi nifhmu aħjar, il-ġid ta' kulħadd, il-well-being, diffiċli anke tajda bil-Malti di, imma biex ngħidu well-being nistgħu nużaw il-kelma barka. Il-barka hija li jiena
ikolli l-mistrieħ ta' qalbi, is-saħħa f'ġismi u f'moħħi li nkun fil-paċi miegħi nnifsi u mal-ħolqien dik hija l-barka. Imma l-barka nirċevuha mingħand il-mulej. Ħafna drabi aħna nippruvaw nagħmluha aħna il-well-being tagħna, il-mod kif inħossuna tajbin, donnu se nġibuh aħna bidejna, aħna għandna sem importanti. Għax inti tista' tagħmel ħsara lilek innifsek, jew il-proxmu tiegħek ma tieħux tsibu. Imma il-barka ta' vera tiġi mill-mulej. Jekk jiena qiegħed f'paċi mal-mulej, se nkun paċi miegħi nnifsi u ma' ħadd ieħor. Ibirkek il-mulej u jħarsek. F'dan iż-żmien ta' pandemija għandna bżonn li l-mulej ħarisna. Issa tgħiduli allura aħna nitolbu l-mulej nieqfu hemm min jiġi d-dar tal-Providenza u hawn nies ilhom jiġu mill-bidunet 55 sena ilu. Jifhem li l-mulej jinqeda bil-qalb ħanina ta' kull wieħed waħda minna, bħalma nqeda bil-qalb ħanina u twajba ta' Monsignor Michele Azzoppardi li beda nid-dar mhux waħdu, bl-għajnuna tal-Azzjoni Kattolika, bl-għajnuna ta' tant helpers, bl-għajnuna tas-sorijiet tal-karità, bl-għajnuna tal-ġenerożità ta' tant Maltin u Għawċin. Il-mulej hawnhekk ibirek mhux biss ir-residenti, ibirek lil kull min jiġi biex jagħti daqqatit tant helpers, tant volontiera, tant carers, imma ibirek ukoll permezz tal-qalb tajba tagħna. Illum hemm bżonn li aħna nkomplu nħarsu din ir-residenza bħala sinjal li aħna kapaċi nieħdu ħsieb xulxin u nħarsu lil xulxin. Qed nitolbu lil Alla jgħinna biex aħna nkunu nistgħu nkunu barka u ħarsien għal xulxin. Ibirkek il-mulej u jħarsek. Jixħet il-mulej id-dija ta' wiċċu fuqek u jurik il-ħniena. Mela id-dija ta' wiċċ il-mulej hija dija li timla l-qalb bil-ferħ u bil-paċi. Jixħet il-mulej id-dija ta' wiċċu fuqek. Fil-mulej m'hemmx dlam, hemm id-dija tal-ħniena u l-imħabba tiegħu. Jurik il-ħniena. Iħares lejk il-mulej bimħabba u jagħtik is-sliem. Kemm huma sbieħ dawn il-kelmiet ta' din il-barka li Mosè għallem lil Aaron biex Aaron is-saċerdot ikun jista' jbierek il-poplu bihom. Tajjeb li aħna fil-bidu ta' din is-sena nisimgħu din il-barka lil mulej jagħti fuq il-poplu tiegħu. Hemm il-ħarsien, hemm il-ħniena, hemm l-imħabba u s-sliem. Kemm huma sbieħ daw il-kelmiet li b'xi mod hawnhekk fid-dar tal-Providenza jiġu flimkien. Hawnhekk ir-residenti jħossuhom protetti, imħarsa, hawnhekk jirċievu l-ikbar ħniena li għall-kura li għandhom bżonn, hawnhekk jiġu trattati b'imħabba, hawnhekk isaltan is-sliem. Imma din il-ħaġa nawgurawha lil kull wieħed waħda minna din is-sena. Aħna hemm bżonn inħennu għal xulxin billi min jista' jieħu l-vaċċin meta jmissu. Dan huwa dover veru min irid jieħdu l-vaċċin, imma huwa dover tagħna li nieħdu ħsieb tagħna nfusna u ta' ħaddieħor, li nittrattaw lil kulħadd, lil kull wieħed u waħda minna b'imħabba. U permezz ta' din l-imħabba, ta' din l-għoża, ta' din il-ħniena, il-mulej jagħtina is-sliem. Ħafna drabi daw l-affarijiet nippruvaw nġibuhom bidejna hekk, donnu m'għandniex bżonnu l-mulej. Din id-dar wieħed jifhem għax hija d-dar tal-Providenza li din titmexxa billi Alla
immiss il-qlub ġenerużi taħutna l-Maltin u l-Awċin u nkunu nistgħu inkomplu. Jiena jgħid il-mulej nisma' il-kelma u t-talba tal-poplu tiegħi, hekk huma jsejħu ismi fuq Elit Iżrael u jiena imberikhom. Illum nitolbu l-mulej iberikna u jħenna lina. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natur waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha lina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh, u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza, u tela s-sema u jgħad fuq il-lemin tal-Missier, u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin, u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben, jum mweġġaħ fl-imkien mal-Missier u mal-Liben, u li tkellem fom il-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar ma'mudija waħda għal-maħfra tad-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Hekk kif qed nibdew sena oħra għaddel ta' ċelebrazzjonijiet tal-fidwa tagħna u taħt il-ħarsien ta' Alla inresqu qalbna qawwija lejn it-tron tal-grazzja biex naqilgħu ħniena u nsibu f'waqta il-grazzja li neħtieġu. Nitolbuk mulej għall-Knisja tiegħek biex tkompli tkun xhud fid-dinja tal-isem ta' Ibnek Ġesu, dak l-isem li jfisser u jagħti s-salvazzjoni. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għall-mexxejja tal-popli sabiex jarfu l-valur tal-ħajja umana sa mill-bidu tagħha u jgħinu liċ-ċittadini tagħhom biex huma wkoll jożżu dan id-don. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tbierek bil-paċi lill-popli kollha tad-dinja, b'mod speċjali f'dawk il-postijiet mifnijin bil-ġlied, bil-gwerer u bil-vjolenza. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu biex il-mulej jitina l-grazzja tal-għaqda bejnietna. Jalla d-diffikultajiet ta' bħalissa jgħinuna niskopru l-komunjoni bejnietna l-għaqda li dejjem tisboq kull firda. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-residenti tad-Dar tal-Providenza. Ipprovdilhom il-providenza kbira tiegħek il-bżonnijiet materjali u spiritwali, ħalli huma wkoll jgħixu ħajja sabiħa u ferħana bħal ħaddieħor. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-eżis mejtin tagħna, mod speċjali dawk li mietu minħabba l-pandemija, fosthom Faderlino Cardona, li tant ta' servizz f'din id-dar biex Ġesu li ġie jammar fostna jilqaħħom fis-saltna tas-sema. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fil-waqt li l-Ispirtu jgħajjat f'qalbna Abba Missier, nitolbuk li tarrafna mill-ġdid li maħniex iżjed il-sira imma wlied maħbuba, inti tarxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem.
nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla, int fit-jubitek tibda kull ġid u twasslu fil-milja kollha tiegħu. Għamel li aħna niċċelebraw il-festa tal-imqazzom Alla, inħossu l-ferħ tal-grazzja li int tiżra fina u nitennew bil-frott kollu tagħha bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. U nfaħruk inberkuk u nxandru l-kobor tiegħek fil-maternità ta' Marija dejjem Verġni, li nislek liben il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispirtu Santu u bla ma tiefset il-glorja ta' ġbubita tat li d-dinja d-dawl ta' dejjem Ġesu Kristu Sidna. Biħi faħru l-kobor tiegħek l-anġli imuk id-dominazzjonijiet, jitredu qudiemek is-setat. Il-kol ferħana jfaħruk is-smewwiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-iman tennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna flori tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna flori tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħalħobs ratti l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqaf fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu, kagħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Veġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum,
aħfrinna d-nubitna palma naħfru il-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu għal-ħna tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat l-apposti tiegħek, inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu laqda li intrid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Paċi mia. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek, kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispiritu Santu, intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfired minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. Kolna ferħana mulejt qarbinna mis-sagrament tiegħek. Għamel din it-qarbina tkun tiswilna għal ħajja ta' dejjem, lilna li għandna x-xorti nistqarru li l-imqazza Marja Dejjem Verġni hija Omm ibnek u Omm il-Knisja. Bi Kristu Sidna. Tal-Quddisa fid-Dar tal-Providenza għannom ta' Father Martin li ma setax ikun magħna llum. Għandna rigal żgħir għal Edera Paċ li għamlet il-priest. Natuha ċabċipa kbira. Brava, ejja hawnhekk, binti. Brava, Kun imbirka binti. Is-sena tajba. Lilek u l-sħabek kollha. God bless you. U fl-ewwel tas-sena għandna żewġ storijiet ukoll, waħda llum waħda għada li għandhom il-birthday. Naf li m'għandhomx il-kunvent iktar hawnhekk, imma xorta niċċelebrawh magħhom u nirringrazzjawhom tas-servizz li taw matul dan is-snin kollha. Sister Ġizwina u Sister Natalie. Grazzi u auguri, auguri. U anke il-superjura, Sister Natalie, anke għalix Natalie għal-miliet ukoll, grazzi immens, auguri. Isna qegħdin għal-futbol illum ukoll, Infakkarkom li minn nofsinhar sa nofs il-lejl illum tkunu tistgħu segwu fuq diversi stazzjonijiet tat televiżjoni il-maratona bris id-Dar tal-Providenza. Nirringrazzjakom. Għandi kun jistgħu anke jiġu jagħti donation hawnhekk matul il-jum. Għandna drive-thru. Spjegana ftit x'jista' jsir. Mela, matul il-ġurnata tistgħu tagħtu donazzjonijiet diversi modi fuq il-online jew iċċemplu fuq il-pledge line li ħajkun hemm fuq l-istazzjonijiet tat-television, però jistgħu jiġu hawnhekk is-siġġiewi għandna drive-thru. Kulħadd jibqa' fil-karozza u jagħtu donazzjoni u dik is-somma tingħat ovvjament ma' somma li jkollna fuq it-television. Grazzi ħafna, grazzi lilkom ukoll tax-xogħol kollu tagħmlu nagħtukom ċabċipa wkoll. Intom l-istaff u l-helpers. Il-Knisja bħallum tagħti barka speċjali fil-bidu tas-sena u nixtieqkom ukoll nitlobkom nitolbu ħafna l-Papa li għandu ix-xatika u taħattak dawn il-ġranet buġieħ kbir, nitolbu ħafna għalih. Alla għajn u bidu ta' kull barka jagħtikom il-grazzja tiegħu, jimlikom u jfawwarkom bil-barka u jħariskom u jżommkom qawwin u sħaħ matul is-sena kollha. Iwettaqkom fil-fidi, qawwikom fit-tama u jagħtikom imħabba b'sabar qaddis sal-aħħar.
imexxi l-ħajja u l-emil tagħkom fis-sliem, jisma' t-talb tagħkom hawn u kullimkien u jwassalkom fil-għena tal-ħajja ta' dejjem. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Is-sena tajba mimlija barka u saħħa. B'hekk naslu fit-tmiem il-Quddisa tal-lum mid-Dar tal-Providenza. Infakrukom li min jixtieq jgħin l-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmieta fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. B'mod speċjali matul dawn il-jiem ta' festi, il-Knisja tkompli tappella biex nosservaw b'attenzjoni il-miżuri għal ħarsien tas-saħħa. Nawgura lilkom u l-familji tagħkom is-sena tajba. Aħna nkunu magħkom mill-ġdid għada fid-9:30 ta' filgħodu. Saħħa u sliem.